Fil-messaġġ ta' żmien il-festi il-President ta' Malta Louise Coleiro Preca indirizzat għadd ta' problemi fis-soċjetà. Il-President Coleiro Preca qalet li f'pajjiżna hawn nuqqas ta' għarfien dwar is-saħħa mentali u semmiet kif tfajla li għandha depressjoni qaltilha li jgħidulha biex idderri u ma jkollha xejn. Il-President qalet li ħadmet u qed tkompli taħdem ma' diversi jaqdiet soċjali f'dan il-qasam soċjali. Ma' Richmond Foundation u l-Mental Health Association ta' Għawdxi. Ħdimt u nkompli naħdem biex ikollna aktar servizzi fil-komunità għax tassew nemmen li dak huwa l-akbar bżonn li għandna f'dan il-qasam. Saħqet ukoll li fis-soċjetà hawn diversi każi ta' bullying, speċjalment bejn it-tfal u fuq il-midja soċjali. Kważi t-tfal kollha kellmuni fuq il-bullying. Tifla qalt li għajruha bil-kanċer fuq Facebook. Ma rridx nemmen għax dan mhux kliem ta' tfal. Dan kliem li wħud minna nużawh fuq il-midja soċjali. Il-President Coleiro Preca qalet li fis-sena li ġejja għandha ssir kampanja kontra swat fuq it-tfal. Flimkien ma' dan rabtet ir-realtà tal-vjolenza domestika. Propju fjum il-Milied hawn nisa u rġiel jgħixu imwerra li se jerġgħu jaqalgħu xeba bla ddoċċ mill-partner tagħhom. Fjum l-ewwel tas-sena hemm mara li ma tiflaħx aktar għat-tajjir ta' żewġa li kkissirha kull darba li tħossha tajba bija nfisha. Meta ħafna minna inkantaw lejl ta' skiet dawn il-jiem, irridu nagħmlu riżoluzzjoni biex ma nibqgħux siekta quddiem din it-tbatija. Il-President kelmet ukoll li għandu jkun hawn għaqda kontra l-faqar. Ħadd ma jagħżel li f'dawn il-jiem ma jkollux biex jixtri rigal ċkejken lil bintu. Ħadd ma jagħżel il-faqar, iżda l-faqar jagħżel lilu jew lila. U allura ejja s-sena l-ġdida ma nibqgħux niġġudikaw u nwaħħlu fil-fqar għax huma l-fqar. Aktar x'nagħmlu hekk biex inserħu l-kuxjenza tagħna. Ninaqdu kontra l-faqar. Fl-aħħar messaġġ tagħha tal-Milied bħala l-President ta' Malta, il-President Louise Coleiro Preca rringrazzjat lill-poplu Malti Għawdxi li tul dawn l-aħħar 5 snin tas-sapport kontinwu. Grazzi kbira lilkom li meta ġejt fostkom ftaħtu qalbkom miegħi. Grazzi għaliex minn għandkom tallimt u fimt aħjar il-ħafna sabiħ li għandna bħala poplu. Kemm aħna poplu sabiħ meta ninaqdu. U aħna aktar sbieħ meta ninaqdu biex ngħinu lil dawk fit-tbatija u fil-bżonn. Dwar l-Istrina, il-President Coleiro Preca rringrazzjat lil diversi tfal li l-Maltin urew solidarjetà magħhom u lil ġenituri ta' dawn l-ulied li xorta baqgħu jgħinu f'kampanji ta' solidarjetà. Il-President Louise Coleiro Preca spiċċat il-messaġġ tagħha bl-awguri tagħha. Jien u żewġi Edgar u l-familji tagħna nawguralkom milied mimli mħabba u sena mimlija saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.